Din hi il-Ministru Giulia Farrugia ftit tal-ġimgħat ilu. Dan il-fliexkun żgħar tal-ilma b'4 €. Ma mmurx nixtrih minn għandu, imma ħammur nixtrih minn fejn jisma' 3 darbit inqas. Fil-waqt li l-familji Maltin u Għawċin u b'mod speċjali l-anzjani qed iħossu dejjem aktar il-qarsa fil-but minħabba l-prezzijiet dejjem jolew, fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista l-Ministru kienet batet lin-nies jixtru minn postijiet differenti biex iġebdu il-paga jew il-pensjoni. Illum, ftit tal-ġimgħat biss il-bot mill-budget fejn mistennija tingħata żieda ta' mill-anqas 10 € biex tipprova tagħmel tajjeb għal żiediet drastiċi, il-Ministru nnifisha mhix lesta tikkommetti ruħha li din iż-żieda se tkun biżżejjed. Kemm inti konfidenti li ż-żieda ta' 10 € se tippermetti li l-konsumatur ma joqgħodx imur jixtri minn 3 postijiet differenti biex isib l-irħas prezzijiet? Jiena konfidenti li dan il-Gvern dejjem jibqa' jkun ta' spalla għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Għal darb'oħra staqsejna lill-Ministru taħsibx li l-konsumaturi se jifrankaw il-ġiri u l-iskariġ żejjed b'din iż-żieda ta' 10 €. Konfidenti li ma jkollhomx għalfejn jagħmlu bħalma kontat inti tmur 3 postijiet differenti biex tixtri bl-irħas prezz? Infakrek li kien Prim Ministru Nazzjonalista li ta' dak il-parir u mhux jiena, grazzi. Dan il-fliexkun żgħar tal-ilma b'4 €. Ma mmurx nixtrih minn għandu, imma ħammur nixtrih minn fejn jisma' 3 darbit inqas. Intant ftit tal-minuti qabel f'attività separata lill-Ministru Owen Bonnici staqsejnieh ukoll kif din iż-żieda se solvi l-problemi. Kif se tgħin lill-ċittadin? Iva, nerġa' ngħidlek, dan huwa mekkaniżmu illi huwa stabbilit biqbil mal-imsieħba soċjali. Huwa mekkaniżmu li ħajkompli l-informazzjoni dwaru irid tittingħata mill-Ministru tal-Finanzi, apprezza li minix il-Ministru tal-Finanzi, però il-Gvern inserraħ ras in-nies illi huwa kommess li jkompli jgħin il-familji. Prattikament l-istess diska li daqqet is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafaċivelli li Manet News deret skomda immens twieġeb mistoqsija daqstant sempliċi, tant li żefnet fin-nofs anke l-Covid. Il-kola ta' 10 € kif se tkun qed tgħin? Kif il-Gvern Laburista ħassib il-poplu Malti u Għawċi kollu waqt żmien diffiċli ħafna tal-pandemija m'għandix dubju se jkun qed iħares il-poplu Malti u Għawċi bl-aħjar mod possibbli fi żmien li ġej ukoll. Ma b'mod tangibbli kif se tkun qed tgħin din il-żieda? Uġibtek. Kristina Majra għal Net News.